Sfortunatament, il-bieraħ ma ġarrabniex situazzjoni sabiħa ħafna hawnhekk għaliex qegħdin flimkien ma' grupp li tlajna ġewwa l-Marokk. Qegħdin f'lukanda li hija fiċ-ċentru ta' Marrakesh. Ġratilna esperjenza l-bieraħ kien hawn terremot li kien ta' 6.9, kien qawwi ħafna. Hekk dak il-ħin l-esperjenza li qed niftakar hija li konna se nidħlu nordu, kont se naħseb snini u bdejna nisimgħu ħsejjes, bdew bil-mod u mbagħad bdew jiżdiedu l-ħsejjes sakemm sar storbju. L-amara li hawn hawnhekk ġol-lukanda, speċjalment dawk il-poltruni li huma tqal ħafna biex iġġorhom resqu lejn in-nofs. It-television kien sa jaqa', kellna twieqi kollha bl-istess torbju li kien hawn u bid-damdin infetħu kollha u letteralment kollox beda jaqa'. Fil-kamra tal-banju l-istess, il-tazzi waqgħu ix-xawer inqalat minn posta. U dak il-ħin naturalment konna qegħdin hawnhekk u provajt ma nippanikjax, żammejt il-kalma kemm jista' jkun. Persi qegħdin fil-5 solar, id-damdim ħassejnieh iktar minn ħadd ieħor, iktar minn li kien mit-tieni solar jew minn kien forsi qiegħed barra. Esperjenza li mhux se ninsiha qatt, ma weġġa ħadd, il-grupp tagħna huwa kollu qawwi u sħiħ. Inqata' d-dawl darbtejn, wieħed ieħor dam għal xi qisu 5 għal 6 minuti, ma kienu intensivi ħafna. Inżilna t-taraġġ. U bil-fixkla ma tafx kif tibda wieħed iżomm mal ieħor. Kien hemm bżonn ta' xi ġrieħ iżgħar fejn kelli l-kuraġġ ukoll li nagħti l-ewwel għajnuna bħala first aider. U xejn, ġifieri jiena nassigurakom li ma kienx esperjenza sabiħa ma għall-grazzja tal-ħannin Alla ħadd ma weġġa. Xokk kbir għandna, iva, beħsibna nkomplu, fadlilna l-aħħar 4 ijiem minn hawnhekk sa mmorru Casablanca. Kien hemm xi żewġ djar fiċ-ċentru iġġarfu, l-istess fejn meta konna fid-deżert kien hemm xi djar iġġarfu wkoll. In-numru tela hemm għal 600 persuna, hemm anke ħabba l-imwiet. Però nista' ngħid li l-bambin kien kbir magħna. U rġajt sibtu l-kuraġġ nerġa' nitla' fil-kamra ħalli nkun nista' niffilmja bil-kwiet. U hekk inżilna kulħadd ħareġ il-barra u għamilna naħseb sa xi 3 l-4 ta' filgħodu barra x'qalulna isma' aħjar toqgħodu barra. U naturalment ta' fuq hekk senduhekk. Ġifieri kien hemm inħareġ bżaqqu barra, kien hemm bħali u bħal ħafna oħrajn kien hemm inħareġ ħafi, kien hemm inħareġ bil-piġama bħali wkoll għax dawn l-affarijiet ma tkunx qed tistennihom. Ħallejna kollox u tlabna l-bambin biex verament ninżlu t-taraġġ qawwi u sħaħ. Aħna u niżlin naturalment bdejna naraw kullhom kien jiċċaqla u tibda tistordi għaliex kollox jibda jdur bih.